Il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard tenna li gvernijiet nazzjonalisti ma kienux jindirizzaw il-problemi fis-settur tal-ġustizzja u minflok fir-rendikont tagħhom lill-poplu dejjem sabu l-iskuża ideali biex jaħarbu mir-responsabilità. F'diskors twil fil-Parlament, il-Ministru Attard irrefera għal mistoqsija parlamentari li kienet saret lill-eks Ministru Nazzjonalista Austin Gatt dwar id-domin fil-qrati fejn min-naħa tiegħu kien sempliċiment ħasel idejh u qal li f'dan ir-rigward ma seta' isir xejn. Attard qal li minnaħa l-oħra Gvern Laburista qiegħed iwettaq bosta riformi fosthom dawk riċenti tal-inkjesti maġisterjali. Ħanejdlek x'kien wieġeb. Meta onorevoli interpellant għamillu mistoqsija fuq inkjesta. Ikkonkluda risposta b'dal mod, Sur President. Bħall onorevoli interpellant jien ukoll nixtieq li ma jkunx hemm ċertu dewmien żejjed fl-inkjesti, iżda aktar milli nixtieq ma nistax nagħmel xejn. Hekk kienu jitrattaw settur tal-ġustizzja. Il-Ministru attwali għall-Ġustizzja kompla l-ipokrezija tal-Partit Nazzjonalista m'għandix tmiem u kif illum meta id-deputat ewlieni tal-Establishment Nazzjonalista Carol Aquilina għamel mistoqsija dwar inkjesta li għadha miftuħa u għax bħala Ministru ma setax jikkummenta dwarha minħabba il-perkors tal-investigazzjonijiet li għaddejjin, l-istess Aquilina talab lill-Kummissarju għall-Istandards fil-ħajja pubblika biex jinvestigah. Il-Ministru Attard tenna li għall-Partit Nazzjonalista hemm kejl differenti bejn il-Ministru għall-Ġustizzja fi żmienhom u dawk ta' żmien Gvern Laburista. Jonathan Attard stenna li minħa l-oħra Gvern Laburista jirrikonoxxi li għad hemm xi jsir u qed jittieħdu passi biex dawn jiġu indirizzati. Differenza minna illi nirrikonoxxu fejn hemm sfida però wittu triq biex nindirizzawha. U hekk hemm sistemi illi ikun hemm anke resistenza biex jinbidlu, irridu jinbidlu. Il-pubbliku, il-poplu, jisħoqlu servizz aħjar. U qed naħdmu biex kemm jista' jkun dan is-servizz jilħaq l-aspettattiva tal-pubbliku. Sa dan it-tant fl-istess diskors, Attard stenna li l-Oppożizzjoni għadha siekta dwar l-emendi tal-abbozz importanti li jitratta il-possibilità li jiżdied b'talbhom il-qorti il-ħin tal-arrest ta' persuni li jkunu wettqu reati serji u qal li minkejja li l-Gvern bat lill-membri tal-Oppożizzjoni dwar dan din għadha ma tat l-ebda tweġiba. Jiena dat tip ta' diskussjonijiet nista' nagħmel kelliema tal-Oppożizzjoni Carola Aquilina, mhux li attakka lil dak u lil ieħor, mhux li jagħmilha ta' investigatur, prosekutur u ġudikant, dik hija l-funzjoni tiegħu li jikkonvinċi l-sħabu li dija għodda neċessarja fil-ġlida kontra l-kriminalità.